L-Aġenzija l-Infurzar Lokali l-Leza għaddiet €1,000,000 fondi lill kunsilli lokali sabiex isiru proġetti fil-komunità. Dan tħabbar f'konferenza stampa l-ħamis filgħodu fl-Imtarfa waħda mill-20 lokalità li ser tkun qed twettaq proġetti ta' tisbieħ. Il-proġett fl-Imtarfa se jsir fi Pjazza San Oswald li ser tiġi riabilitata. Dan huwa tielet grupp ta' kunsilli lokali li l-Aġenzija l-Leza qed tagħtihom fondi li jkunu ġejjin minn ċitazzjonijiet ta' kontravenzjonijiet. Il-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri qal li mhux l-interess tal-Leza li jsiru l-profitti mit-taħkiriet u għalhekk l-Aġenzija qed trot lura €1,000,000 biex jintefqu f'20 proġett f'20 lokalità madwar Malta u Għawdex. Dan qed isir b'kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali sabiex isiru proġetti marbuta mas-sigurtà fost oħrajn. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċifelli qalet li l-flus minn ċitazzjonijiet qed jerġgħu jiġu investiti fil-komunità fi proġetti imresqa l quddiem il-Kunsilli Lokali stess, proġetti li jtejbu l-ħajja tar-residenti. Semmit ukoll numru ta' proġetti oħra li qed isiru mill-Kunsill Lokali u rrimarkat ukoll dwar l-iskeda komuni għall-ġbir tal-iskart. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija l-Leza Svetlek Flores qal li fi 3 snin ser ikunu saru kollox 60 proġett b'nefqa totali ta' €3,000,000. Dan l-investiment qed isir b'ħidma mal-Kunsilli Lokali brabta ma' 5 temi illi huma ambjent aħjar, trasport alternattiv, infrastruttura aktar moderna, lokalitajiet aktar siguri u l-ħarsien tal-wirt kulturali. Propju l-flus ikunu ġenerati mill-ċittadin mill-ħlasijiet tal-kontravenzjonijiet u aħna naraw li dak li jkun ħallas iċ-ċittadin jerġa' jiġi investit lura fih fosthom f'diversi proġetti bħal l-20 li għażilna llum u wieħed minnhom huwa propju dan il-proġett li qegħdin fih hawnhekk illum Pjazza San Oswald li ħad tiġi riabilitata. Il-Ministru Byron Camilleri ħal okkażjoni biex sellem il-memorja tal-eks segretarju parlamentari u deputat laburista Silvio Parnis li fil-leġislatura ta' qabel din kien responsabbli mill-Leza u anke mill-Kunsilli Lokali u faħħar ix-xogħol li kien għamel sabiex ikun hemm sinerġija bejn l-Aġenzija tal-Infurzar Lokali u l-komunità.